Jisimni David Mifsud, naħdem ġewwa l-Università ta' Malta bħala professur, naħdem fl-Istitut tal-Earth Systems, u apparti minn hekk jagħtu ukoll direttur tas-Center for Liberal Arts and Sciences. L-interess tiegħi fin-naħal beda meta ġejt Malta wara li lestejt id-dottorat mill-Iżvizzera u dak iż-żmien kont dħalt naħdem mad-Dipartiment tal-Agrikoltura. Kont nieħu ħsieb il-laboratorji tad-diagnostika, mart tal-pjanti, eċċetera. Però dak iż-żmien ukoll riduni illi nibda nieħu ħsieb ukoll is-settur tan-naħal. Għax kienu qalu isma' ħada kien jistudja l-insetti, mela allura n-naħal huma insett u allura jista' anke jieħu daħsib da sett. U jiena tant kelli xogħol illi ma xtaqx nagħmel dan il-pass. Però at the end of the day isma' aċċettajt illi anke nieħu ħsieb is-settur tal-apikoltura f'Malta. Però jiena ma kellix first hand experience ta' dax-xogħol. Ma kellix. U allura tisma' jekk jiena verament nixtieq illi nieħu ħsieb dan is-settur f'Malta, irrid bil-fors nitgħallem kif inrabbi n-naħal. Allura bdejt bi 3 kaxxi, bdejt irrabbi n-naħal, bdejt nitgħallem fuqhom sabiex ikolli l-expertise biżżejjed biex inkun nista' ngħin il-daw in-nies illi kienu jrabbu n-naħal ġewwa l-gżejjer tagħna. Fil-fatt mbagħad mort ħafna korsijiet barra minn Malta, għamilt ħafna studji fuqhom, ikkollaborajna ma' ħafna nies li huma esperti f'dal qasam. Ġifieri prattikament din in-namra lejn l-apikoltura jisu bdiet 25 sen ilu. Fir-reġjun tal-Ewropa estiża biex ngħid hekk jeżistu diversi razzezz ta' naħal li huma differenti minn xulxin. Jeżistu iktar minn tużżana fil-fatt. Issa, kif dawn ir-razzezz isiru b'mod evoluttiv? Prattikament dawn isiru b'mod naturali għaliex dawn isibu ruhom iżolati tajjeb f'ċertu reġjuni tal-Ewropa u f'dak ir-reġjun partikolari allura dal-insett jibda jaddatta għal dak il-post partikolari, il-klima ta' dak il-post, l-ambjent ta' dak il-post u l-affarijiet kollha illi hemm f'dan il-post, il-pjanti, l-annimali, kollox, tajjeb. U dan huwa proċess ta' evoluzzjoni, tajjeb, evoluzzjoni. U allura jista' jagħti l-każ illi dawn jibdew jinbidlu xi ftit mill-istokk oriġinali biex jaddattaw ruhom għal dak il-post partikolari u jibdew u tibda tara ċertu differenzi. Tajjeb. U fil-fatt dan huwa li ġara wkoll bin-naħla. In-naħla f'diversi reġjuni tal-Ewropa insibu li evolviet f'razzezz differenti. Tajjeb. Għandna waħda Malta, hemm waħda l-Maċedonja, hemm oħra in-nord tal-Ewropa, tajjeb hemm oħra ġewwa l-Italja. U ovvjament dawn tajjeb illi nifhmu li dawn saru b'mod naturali. Da mhux bħal meta l-bniedem jipprova jibbridja tip razza ta' kelb, pereżempju, mhux qegħdin hemmhekk, imma qegħdin fi proċess naturali. U meta għandek dal-proċess naturali u nibdew naraw illi dawn ir-razzezz differenti, li dawn ir-razzezz huma differenti minn xulxin, u ovvjament illum il-ġurnata għandna ħafna teknoloġiji ta' kif aħna nistgħu naraw illi dawn huma fil-fatt differenti minn xulxin, jibdew jissejħu speċi differenti. Tajjeb? Speċi differenti. Fil-każ tan-naħla, dawn ma sarux speċi differenti, ma saru sottospeċi differenti. Imma allura d-domanda hija issa imma x'differenza hemm bejn speċi u sottospeċi. Sottospeċi, l-aħjar definizzjoni nista' ntik hija li dawn is-sottospeċi jekk jien naqbad in-naħla ta' Malta ġifieri u noħodha ġol Italja, dawn xorta jistgħu għandhom il-kapaċità li jitgħamru u li it-tfal tagħhom biex ngħidlek ikunu tajbin biex jagħmlu iktar tfal. Tajjeb? Ġifieri, mentri l-ispeċi, meta inti tevolvi fi speċi,
speċi tista' titammar ma' speċi differenti, però il-proġeni tagħha, it-tfal tagħha ma jkunux jistgħu ikomplu jagħtu l-wok għal ġenerazzjonijiet li huma fertili. Tajjeb? Mentri f'każ ta' sottospeċi bħalma hija n-naħla, tajjeb, in-naħla għadha qiegħda tevolvi, daw ir-ratez differenti li naraw fl-Ewropa, daw jekk jarġgħu jintaqgħu ma' xulxin jistgħu jitamru u jkollhom naħal ġenerazzjonijiet ta' naħal illi ikompli jiġġenera naħal ieħor. Ġifieri dik hija d-differenza bejn speċi u sottospeċi. U fil-każ tan-naħal qegħdin daw ir-razzezz differenti li semmejna fil-bidu huma fil-fatt sottospeċi differenti. Pereżempju n-naħla ta' Malta li evolvit għall-klima tagħna sibna jidher li 1992 kien hemm xogħol xjentifiku kbir fuqha u sabu li din hija differenti minn sottospeċi ta' naħal ieħor li hemm fl-Ewropa. U ddeċidew allura li huwa status ta' sottospeċi ġdida, endemika għal Gżejjer Maltin u fil-fatt semmewha Apis mellifera rutneri. Apis huwa l-ġeneru, mellifera hija l-ispeċi u s-sottospeċi f'dal każ hija rutneri. Pereżempju n-naħla tal-Italja ta' Bologna hija Apis mellifera ligustica. U hemm oħrajn bħal dawn. In-naħla Maltija meta wieħed jara kif tidher minn barra dik li tissejjaħ karatteristika fenotipika tagħha, hija naħla li hija pjuttost skura fil-kulur, kważi tganġi fl-iswed, qed tifhimni? Mentri pereżempju is-sottospeċi Taljana hija waħda li tganġi fl-isfar, għandha ħafna iktar sfurija fl-addome tagħha. Ġifieri il-Maltija dik hija waħda mill-karatteristiċi illi ma ssibix f'naħal ieħor. Però mbagħad għandha karatteristiċi oħrajn, adattata ħafna l-klima ta' Malta. In-naħla tagħna tara toħroġ tira fuq il-fjuri anke fir-riħ, anke meta t-temp ikun ħażin. Ġifieri jekk inti jkollok żewġ kaxxi, waħda bin-naħal Taljan u l-oħra bin-naħal ta' Malta ħdej xulxin, inti tara li n-naħla Maltija toħroġ f'temp ħażin, tagħmel xogħla, mentri l-oħra jibqgħu ġewwa. Fl-istudji li għamilna wkoll aħna sibna li n-naħla Maltija hija ħafna iktar reżiljenti għal mart, għal ħafna affarijiet, anke pereżempju dawn l-aħħar 8 snin kellna problemi bl-Oriental Hornet, tajjeb il-Vespa Orientalis. U rajna, osservajna li n-naħal Malti x'ħindin tmur biex tipprova tidħol u tattakkaħ, dan joħroġ għalija idawwara bin-naħal u ħafna drabi joqtolha. Mentri n-naħal l-ieħor, is-sottospeċi l-oħrajn li mhumiex Maltin, din il-kapaċità m'għandhomx. Ġifieri dawn huma kollha karatteristiċi interessanti. Anke pereżempju meta ir-reġina ibidluha jew ir-reġina tmut għal xi raġuni, in-naħla Maltija hija naħla li ħatamel ħafna bżieżel, irġejjen ġodda ġifieri, fil-fatt aħna ġieli nsibu kaxex illi jkun fihom bej 50 u 70 beżżula ġdida biex jagħmlu reġina. Mentri pereżempju in-naħla Taljana, sottospeċi Taljana, meta r-reġina tmut għal xi raġuni, kull ma jagħmlulek 2 jew 3 bżieżel b'irġejjen ġodda, ġifieri dawn huma kollha karatteristiċi li huma importanti u tant huma importanti li għalhekk in-naħla Maltija saret sottospeċi differenti. Fit-tmennijiet fil-Gżejjer Maltin kien hawn problema bin-naħal, kienu mietu ħafna naħal, kien hawn marda fil-fatt American Foul Brood u European Foul Brood li huma mart li huwa relatat ma' microorganisms, bakterja f'dal każ, illi qatlu ħafna naħal. Dak iż-żmien id-Dipartiment tal-Agrikoltura, anke minħabba li ma kienx hawn l-għarfien li hawn illum, kien ġab ħafna friħ minn barra, minn New Zealand fil-fatt kien ġabhom biex jirriplacja in-naħal li kien miet u jkun jista' jagħti lil daw il-beekeepers dak li tilfu f'dan naħal. U allura dik kienet diġà l-ewwel problema fil-Gżejjer Maltin, għax ovvjament dan naħal mbagħad beda
jitgħammar man-naħal tagħna u allura l-ġenetika li kellna tibda tiddajjef xi ftit, tajjeb. Xorta ta' il-ġenetika Maltija ħadd irrenja fuq dik ta' barra, għax ovvjament hija ġenetika li hija aktar adattata għal Gżejjer Maltin. Però ikun hemm da li jissejjaħ hybridization bl-Ingliż. Ftit snin wara, fil-fatt fil-bidu tad-disajnijiet, kellna problem oħra. Malta b'mod aċċidentali introduċejna dik li tissejjaħ il-varroa, li hija tip ta' urdina li tagħmel ħsara kbira lin-naħla. Din hija urdina li s-sajż tagħha hija daqs ras tal-abra, li din tkun qiegħda fuq il-ġisem tan-naħla u tieħu id-dem tan-naħla biex ngħid hekk u tagħmel ħsara ġor ċertu viruses u anke meta jkun hemm l-iżvilupp tan-naħla fil-kaxxa, tajjeb, di tkun qiegħda hemmhekk tieħu l-linfa tan-naħal u tagħmel ħafna ħsara. Fil-fatt din hija wieħed mill-ikbar edewwa tan-naħal. U meta din daħlet Malta fil-bidu tad-disajnijiet, dak iż-żmien kien hawn ma' 7,000 kolonja naħal. U minn dawn is-7,000 kolonja naħal, iktar minn 6,000 minnhom mietu. Propju minħabba din il-varroa. Jiġifieri kellna kolloss totali. U raġa dak iż-żmien id-Dipartiment tal-Agrikoltura ġab stok minn barra biex jirriplejsja dan naħal li miet. Tajjeb, jiġifieri hemmhekk ukoll rġajna ħadna daqqa ta' ħarta. Però madwar 15-10 sin ilu bdejna nagħmlu ħafna riċerka biex naraw dal-istokk oriġinali Malti għadux jeżisti jew le u sibna li għadu jeżisti, sibna li għatem lok ta' kif aħna nistgħu nikkonservaw in-naħla Maltija, tħanna f'ħafna programmi ta' fondi Ewropej biex nikkonservaw din in-naħla u flimkien ma' ħafna istituzzjonijiet barra minn Malta, fil-fatt għandna l-Istitut ta' Kirchhain ġewwa l-Ġermanja fejn hemm id-direttur Dr. Marina Meichner, l-Università ta' il-Maċedonja fejn hemm Professor Alex Uzunov, daw ikkollaborajna mal-aqwa nies li hawn fid-dinja fit-trobbija tan-naħal biex din in-naħla Maltija inkomplu nikkonservawha u tkompli tkattar fil-Gżejjer Maltin. Għalkemm is-sens komun jgħidlek illi jisma' l-naħla Maltija hija xi ħaġa li adattat ruħha għall-Gżejjer Maltin, suppost għandek tuża n-naħla Maltija għat-trobbija tan-naħal. Ġifieri dan huwa prinċipju biex ngħidlek li huwa li suppost għandu jifhmu kulħadd. Però minkejja dak kollu, sfortunatament ħafna minn daw, ħalli ma ngħidx ħafna, imma numru ta' persuni li jrabbu n-naħal f'Malta jippreferu li jġibu n-naħla Taljana u jrabbu lilha. Waħda mir-raġunijiet li huma iħossuhom iktar komdi bin-naħla Taljana għaliex jgħidu li hija naħla li hija daqsxejn iktar doċili, jiġifieri daqsxejn iktar kwieta biex taħdem biha. Aħna min-naħa tagħna bħala riċerkaturi nippruvaw ngħidulhom isma' le, in-naħla Maltija hija naħla kwieta wkoll jekk inti tibridja b'mod tajjeb u hija naħla illi li adattat ruħha għall-Gżejjer Maltin hija iktar tajba biex trabbija f'Malta. Minkejja dak kollu in-nies xorta ikollhom ħafna domandi illi inti qed tgħid iċċiċati. Allura, madwar 5 snin ilu, iddeċidejna li nagħmlu esperiment kbir. Tajjeb, u għamilna esperiment fejn kellna kolonji ta' naħal Taljani u kolonji ta' naħal Maltin. Tajjeb, ovvjament iddeċidejna li ma nagħtu l-ebda trattament lil daw il-kolonji la minħabba mart u lanqas jekk daw ikollhom bżonn l-ikel ma ntuhomx laqqas ikel. Ġifier ħallejnihom fin-natural tagħhom. Tajjeb? U dal-esperiment illi suppost kien esperiment ta' sentejn, laqqas dam sentejn dal-esperiment. Dal-esperiment kellna nikkonkluduh f'sena. U r-raġuni kienet illi f'sena
In-naħal kollu li kien Taljan mingħajr trattamenti u mingħajr xejn dan kollu miet. Mentri n-naħal Malti kollu baqa' ħaj. U dan huwa tivverifika illi n-naħal ta' Malta huwa iktar adattat. Fil-fatt dik is-sena konna ħadna numru ta' parametri differenti kif qiegħed jikber in-naħal, ir-reżistenza għal mart, dawn huma kollha parametri li konna qegħdin aħna inkejlu. Tajjeb ma dawn l-esperti anke barranin. Kull xahar konna kull kaxxa niftħuha u niċċekkjaw da diversi parametri differenti. U fil-fatt da x-xogħol ippubblikajnieh u issa għandna l-evidenza xjentifika kollha illi jisma' in-naħla Maltija hija l-aħjar naħla illi il-beekeeper għandu jżomm biex ikollu iktar għasel, biex ikollu ħafna inqas mart, biex in-naħla tibqa' tgħix anke jekk il-beekeeper ma jagħtix kasa din, jiġrilu xi ħaġa, jimrat u ma jkunx jista' jmur jittawlilha għal 8 xhur, din hemm ħajarġa' jsiba. Jiġifieri hemm dawn l-affarijiet kollha pożittivi għalfejn wieħed għandu ikabbar u jkompli jaħdem bin-naħla Maltija. Meta n-naħla Maltija tiġi esposta għal dan in-naħal Taljan ta' barra, kif semmejna, hemm dan il-hybridization. Jiġifieri dawn dis-sottospeċi Maltija tibda titgħammar ma' sottospeċi ta' naħal ieħor illi jiġi b'mod għaliex jiġibuh il-beekeepers biex irabbuhom u f'dal każ allura ikonna daw l-ibridi. Tajjeb, issa, daw l-ibridi qegħdin ovvjament inaqsu il-kwalità tal-ġenetika tan-naħla Maltija. Jien xorta nemmen illi matul il-żmien il-ġenetika tan-naħla Maltija xorta sa tieħu over. U nemmnu dan għaliex bħall-esperimenti li għadna kemm semmejna in-naħla Taljana dik li mhix adattata għal Gżejjer Maltin ħatmut. Però dawn l-ibridi jista' jkollhom ċertu problemi. Jista' jkollhom pereżempju problemi ta' aggressività, ikunu iktar aggressivi. Jiġifieri wieħed irid joqgħod ħafna attent meta jkun hemm dawn il-cross breeding jgħidulu, il-cross breeding. Il-futur li nara għan-naħla Maltija huwa dan illi permezz tal-edukazzjoni għandna nkomplu nedukaw lin-nies. Aħna pereżempju jiena għandi research group tiegħi kull meta jgħidulna biex immorru nitkellmu fi skejjel primarji, sekondarji immorru. Għax minn hemmhekk irridu nibdew mit-tfal. Tajjeb, u nut li nippruvaw inbidlu l-idejat li għandhom in-nies li ilhom irabbu 20 sena, 30 sena u llum għandhom 70 u 80 sena, aħna rridu mmorru fil-ġenerazzjoni ta' tfal. Għax huma rridu jmexxu dal-pajjiż 4 ijiem oħra. Allura permezz ta' edukazzjoni naħseb illi naslu x'imkien. Aħna l-Università wkoll noffru kors ġieli anke offrejnih darbtejn f'sena propju fuq it-trobbija tan-naħal, qegħdin noffruh anke fuq il-Gozo campus u dejjem ikonna ammont kbir ta' nies li jiġu għal dawn il-korsijiet. Ġifieri dik l-edukazzjoni hija importantissima. Mbagħad hawn anke ħafna għaqdiet illi qegħdin jaħdmu dawn l-għaqdiet jafu llum il-ġurnata kemm hija importanti n-naħla Maltija u allura id-fit naslu għal din il-konservazzjoni tan-naħla Maltija. Jiena waħda mix-xewqat tiegħi hija din illi ikun hemm reġjun tajjeb ġo Malta jew ġo Għawdex fejn inti għandek almenu ċirku ta' madwar 12 km kwadrat, tajjeb, u f'dak ċirku, anke b'inizjattiva mill-gvern, f'dak ċirku, għax aħna nafu tajjeb li n-naħla ma ttirx iktar minn 5 km, tajjeb, allura għandek 5 km fuq naħa u 5 km fuq naħa l-oħra. Testendi ftit iktar, allura jkollok ċirku ta' madwar 12 km kwadrat. U f'dak iċ-ċirku isir effert minn kulħadd illi isma' f'dak ċirku ħanżommu biss in-naħla Maltija. Tajjeb,
in-naħla Maltija. Nitkellmu mal-beekeepers, temmek jekk hemm bżonn intuhom il-fondi, intuhom il-flus, inbidlu n-naħal u hemmhekk ikun hemm ċirku ta' 12 km kwadrat illi jkun hemm biss in-naħla Maltija. X'inhu l-vantaġġ tagħha din? Il-vantaġġ tagħha din hija illi jekk jiena nrabbi n-naħal u minix qiegħed f'dak iċ-ċirku, jiena meta jkolli l-irġejjen li jkunu jridu jitamru, jiena daw l-irġejjen noħodhom f'dan iċ-ċirku, tajjeb biex daw l-irġejjen jiena nkun ċert illi ħajjitamru ma' irġiel illi huma Maltin. U allura meta nestabilixxu dil-ħaġa, il-ġenetika tan-naħla Maltija maż-żmien ħadd iżdied, ħadd tiġi iktar tajba u allura ikun hemm dil-possibilità illi n-naħla Maltija ntuha iktar biex ngħidlek lok ta' kif nistgħu nieħdu stok ikbar minnha. Mela, l-importanza tal-konservazzjoni tan-naħla Maltija hija kbira. Jekk wieħed jara dil-biċċa xogħol f'kuntest iktar ampju, jinduna illi iktar minn 90% tal-ħxejjex u l-prodotti agrikoli li niklu ġejjin minħabba id-dakra li tagħmel in-naħla. Mela, jekk aħna ħajkonna din il-konservazzjoni tan-naħla Maltija, din id-dakra fuq prodotti agrikoli Maltin ħatkun biex ngħidlek bl-Ingliż hand in hand. U huwa importanti li jkollna dil ħaġa fil-Gżejjer Maltin u Għawċin. Apparti minn hekk, fis-settur tal-apikoltura li tikkonserva din in-naħla Maltija hija importanti ħafna. Ifhimni, hija hemm ġenetika hemmhekk illi evolviet wara ħafna mijiet ta' snin, jekk mhux eluf ta' snin, tajjeb. Allura irridu nikkonservawha għaliex jekk nitilfuha, nitilfu parti mill-patrimonju naturali li inħoloq waħdu f'dal pajjiż. Irridu naslu hemmhekk? Le, ma rridux naslu hemmhekk. Anzi, irridu nagħmlu minn kollox biex dak il-patrimonju illi ġib through l-evoluzzjoni jissaħħaħ inkomplu nużawh f'da settur apistiku biex dawk kollha li ikabru in-naħal ikunu jistgħu ikunu iktar kuntenti b'dil ispeċi li qegħdin nirabu.